Meta wieħed iqabbel ras ar ras, Malta għandha l-akbar ammont ta' permessi ta' residenza li jinħarġu għal barranin, dan skont ċifri maħruġa mill-Eurostat għas-sena li għaddiet. Dawn iċ-ċifri jikkonfermaw l-ammont kbir ta' barranin li qed jiċċaqalqu lejn Malta u l-maġġoranza tagħhom ġejjin mis-Serbja, il-Filippini u l-Indja. Għal kull 1000 persuna f'Malta qed jiġu rreġistrati 23 barrani li jingħataw permess ta' residenza. Dan in-numru huwa akbar minn Ċipru, il-Polonja u l-Iżvezja. Ras ar ras Malta qed toħroġ permessi ta' residenza saħansitra aktar minn Lussemburgu. Il-Eurostat jikkonferma li fl-2017 kien hemm 11,000 barrani li jingħataw permess li jgħixu Malta. 18% minn dawn huma Serbi. Din il-ġimgħa stess ħarġet statistika li turi kif il-popolazzjoni f'San Pawl il-Baħar splodiet f'dawn l-aħħar 3 snin. Bil-maġġoranza ta' dawk li xtraw jew krew f'din iż-żona huma barranin. Mill-2015 San Pawl il-Baħar kiber b'26%.